5 snin ta' studju, impenn u dedikazzjoni għal 78 student li issa 71 minnhom huma Tobba u 7 kirurgi dentali intemmew b'suċċess meta f'ċerimonja fil-Ministeru tas-Saħħa ngħataw il-liċenzja li biha jistgħu jibdew jeżerċitaw il-professjoni tagħhom. Dr. Lona Debonom, il-Kunsill Mediku Malti, fakret fl-importanza ta' rispett reċiproku bejn il-professjonisti u l-pazjenti. F'dawn tal-aħħar tixirqilhom l-aħjar kura f'dak li jista' jkun l-aktar żmien vulnerabbli f'ħajjithom. Id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fearn innota li l-akbar preġġju għal kull professjonist fil-qasam tas-saħħa huwa l-fiduċja tal-pazjenti. Filwaqt li qal li jinsab konvint li dawn iż-żgħażagħ se jipprattikaw il-professjoni tagħhom b'integrità, bħila kbira u b'onestà, ħeġġiġhom biex ikomplu jispeċjalizzaw, speċjalment fl-isfond li dan huwa żmien eċitanti għal pajjiżna fil-qasam tas-saħħa u allura huwa importanti li t-Tobba Maltin jibqgħu aġġornati. Is-servizz tas-saħħa f'Malta qed jespandi b'mod tajjeb ħafna, qed nitlu fuq sma ġodda bħal hija teknoloġija ġdida anke l-blockchain illum bħalma għandna l-pjanijiet li nagħmlu minn Malta ċentru ta' riċerka klinika u allura jkollna bżonn aktar tobba speċjalizzati, aktar tobba li jkomplu jistudjaw u allura l-appell tiegħi li tobba żgħażagħ u li jkomplu iva javvanzaw fil-karriera tagħhom biex inkollna biex nibqgħu nagħtu servizzi dejjem iżjed aġġornati lill-pazjenti tagħna.